Arem il-ktib tal-profeta Barok, neħi minn fuqek, Ġerusalem, ilbis il-vistu u n-niket tiegħek, u ilbes għal dejjem id-dija tal-glorja ta' Alla. Ilbes mantar il-ġustizzja ta' Alla, qiegħed fuq rasek id-diadema tal-glorja ta' Alla ta' dejjem. Għax Alla għad juri żbuħitek lid-dinja taħt ix-xemx. Alla jsemmik għal dejjem, slim tal-ġustizzja u glorja tal-qima ta' Alla. Ġerusalem, itla floli u ħares madwarek lejn il-vant, ara l-uliedek miġmuwa minn fejn tinżel ix-xemx sa fejn titla għal-kelma tal-qaddis. Ferħana li Alla ftakar fihom, telqu minn għandek bil-mixi, imkarkra mill-ledewwa, u issa Alla se jġibhomlok merfuwejn fil-ġieħ bħalli kieku fuq tronijiet islaten, għax Alla ordna jitniżlu l-muntanji għolja u l-għoljiet ta' dejjem jimtlew il-widien u titwitta l-art biex hemm Iżrael jimxi l-qudiem bla tfixkil ta' xejn taħt il-ħarsien ta' Alla u l-foresti u s-siġar tal-fwieħa jixtudellhom għal fuq Iżrael bl-ordni ta' Alla. Għax Alla jmexxi lill-Iżrael ferħan b'dawl il-glorja tiegħu, imsieħba mill-ħniena u l-ġustizzja ħirġa minnu. Kbir femilu il-mulejmana. Meta l-mulej reġġa lura l-imjasra ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma. Imbagħad bid-daħk imtelefomna u blajat ta' ferħ il-sienna. Kbir femilu il-mulejmana. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu il-mulej magħhom, kbir femilu il-mulejmana, u aħna bil-ferħ imtlejna. Kbir femilu il-mulejmana. Biddel mulej xortina, bħal widien ta' negeb, dawk li jiżraw fid-dmuħ jaħsdu blana ta' ferħ. Kbir femilu il-mulejmana. Huma u sejrin imorru jibku, iġorru ż-żerri għażrieħ, iżda huma ġejjin lura jiġu bana ta' ferħ, iġorru l-qatet f'idejhom. Kbir femilu il-mulejmana. Arem il-littra ta' San Pawla Apostlu lil-Filippin. Huti. Nitlob dejjem ferħan fit-talb tiegħi għalikom, minħabba s-sem li intom ħadtu fix-xandir tal-Evanġelju, mill-ewwel jiem sal-lum. Jiena żgur minn dan li dak li beda din l-opra tajba fikom iwassala għat-tmiem tagħha sa ma jasal il-jum ta' Kristu Ġesu. Iva, jixid li Alla kemm jien miġbud lejkom bil-qalb ta' Kristu Ġesu. U jien dan nitlob li l-imħabba tagħkom tikber u toktor dejjem iżjed bl-erf u b'kull den biex tistgħu tarfu tażlu l-aħjar u mbagħad tkunu safja u bla ebda ħtija fil-jum ta' Kristu, mimlijin bil-frott tal-ġustizzja li ġejja permezz ta' Ġesu Kristu, għall-glorja u l-foħrija ta' Alla. Alleluja, alleluja. Ejju triq tal-mulej, id-drittaw il-modijiet tiegħu, u l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Alleluja, alleluja. Arem l-Evanġelju skont San Luqa. Fis-sena 15 tal-ħakma ta' Tiberju Ċesari, meta Ponzu Pilatu kien gvernatur tal-Ludija, Erodi tetrarka tal-Galilea, Ħuh Filippu tetrarka tal-Artijiet tal-Iturija u Trakonija, u Lisanija tetrarka ta' Abileni, fi żmien meta l-uffiċċju tal-qassis il-kbir kien fidejn Anna u Kajfa, il-kelma tal-mulej ġiet fuq Ġwanni bin Zakkarija fid-deżert. U ġie fl-inħawi kollha ta' madwar il-Ġordan, ixandar ma'mudija tandiema għal maħfra ta' dnubiet. Kif hemm imniżżel fil-ktieb tal-profezzija ta' Iżajja. Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert. Ejju triq tal-mulej, id-drittaw il-modijiet tiegħu. Kull wied jimtela, kull muntanja u għolja titbaxxa. Il-modijiet mawġa jidrittaw u t-triqat imħarbta jitwittew. U l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Dan it-tieni ħadd tal-Avvent, l-ewwel qari u mill-profeta Barok li kien assistent tal-profeta Ġeremija. Fi żmienhom, Iżrael kien diżastru, kien inqasam f'żewġ saltniet. Is-saltna ta' Iżrael kienet intrebħet mill-Assirja
U aktar tard, is-saltna ta' Ġuda intrebħet mill-Babiloniżi. Huma qatlu ħafna nies, erdu t-tempju u ħafna Iżraelin ġew eżiljati u mġela jħallu djarhom. Dan ġie msejjaħ l-eżilju tal-Babilonja. In-nies kienu jħossu li Alla kien abbandunahom, imma Barok fl-ewwel qari kien qed jittama li Alla jaqbeż għalihom, jikteb għax Alla jmexxi lill-Iżrael ferħan b'dawl il-glorja tiegħu, imsieħba mill-ħniena u l-ġustizzja ħirġa minnu. Alla ma jitlaqniex. Xi drabi meta l-affarijiet ikunu wibsin, kull ma rridu nagħmlu li nistennew. Fil-Vanġelu ta' Luqa, 500 sena wara, l-affarijiet lanqas kienu sejrin sew. Nisimgħu b'ħafna mexxiera dak iż-żmien li kienu vjolenti u ħżiena. Imma mbagħad Luqa jikteb li il-kelma tal-mulej ġiet fuq Ġwanni bin Zakkarija fid-deżert. Ħadd minn dawk il-mexxejja ħżiena ma sema l-kelma ta' Alla, imma Ġwanni fid-deżert semaħħa. Ġwanni jgħid lil kulħadd biex iħejji t-triq tal-mulej. Bħal Barok, Ġwanni l-Battista kellu fidi li Alla kien se jagħmel ħwejjeġ kbar. U għalhekk kulħadd kellu jħejji ruħu. Jitkellem fuq Mammudija tandiema li s-simbolu tal-Eżodu meta l-Iżraelin għaddew mill-ilmijiet tal-Baħar l-Aħmar u ġew meħlusa mill-Eġittu. Jeħtieġ ninħelsu minn dnubietna biex nistgħu nimxu wara Alla meta jiġi biex jagħmel xi ħaġa kbira. Huwa ġej, inħejju ruħna. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!